iktar minn 800 student tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija se jkunu esposti għal 65 sfida għall-ħiliet skont il-qasam tal-kors rispettiv tagħhom. Il-programm MCAST Skills Challenge tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li preżenti għalija kien hemm il-Ministru Evariz Bartolo uffiċjali tal-MCAST u diversi rappreżentanti minn industriji differenti. Se jkun l-10 u 12 April li ġej li l-istudenti se jkollhom iċ-ċans juru l-ħiliet tagħhom f'oqsma bħal dak ta' żbuħija, l-arti kreattiva, it-teknoloġija tal-informatika, il-kura soċjali u oħrajn li l-MCAST toffri korsijiet dwarhom. Dawn il-65 sfida differenti se jkunu sparpaljati madwar il-kampus tal-MCAST f'raħal ġdid u se jkunu skrutinizzati mill-allieva tal-kulleġġ u speċjalisti tal-industrija. Kull parteċipant se jingħata rikonoxximent tal-parteċipazzjoni u r-rebbieħa se jingħataw medalja. Minn barra l-appoġġ ta' diversi industri, l-attivitajiet se jkunu miftuħin għal pubbliku biex l-MCAST mhux biss tippromovi l-modi differenti ta' kif wieħed jista' jitgħallem, iżda biex studenti prospettivi jkollhom idea aħjar tas-suq tal-impjieg f'pajjiżna. Il-Ministru Evariz Bartolo qal li dawn it-tip ta' programmi jgħinu li l-Gvern jindirizza s-sezzjoni tal-poplu li tinsab qiegħda, kif ukoll hija mezz eċċellenti ta' kif wieħed jista' jegħleb il-problema ta' persuni mhux imħarġa biżejjed fis-suq tax-xogħol.